Il-kliem tal-istituzzjoni. Kull ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija ifidila għal kmand tal-mulej u tirrepeti dak li Ġesu qal u għamel fl-aħħar ċena. Il-kliem tas-saċerdot flimkien mal-ħidma tal-Ispirtu iġibu dak li jgħid il-ħobs u l-imbit isiru l-ġisem u d-dem ta' Kristu, offruti b'sagrifiċċju għalina fuq is-salib. Il-ħobs ikkonsagrat, il-ġisem ta' Kristu, jiġi offrut għall-adorazzjoni tagħna. Aħna nadurawh billi ninżlu arkubtejna jew imbaxxu rasna. F'qalbna nistgħu nlisnu Ġesu Kristu ġie moti għalina. Jew mulej tiegħi u Alla tiegħi ġisem imqaddes ta' Ġesu imsallab għalija fuq is-salib, jien inħobbok u nadurak. Wara jiġi rrakkuntat dak li Ġesu qal u għamel bil-kalċi bl-imbit. Id-dem ta' Kristu jiġi offrut għall-adorazzjoni tagħna. Fil-waqt li nagħmlu l-istess ġest ta' qima, f'qalbna nistgħu ngħidu Ġesu Kristu ġie moti għalina, jew mulej tiegħi u Alla tiegħi, dem imqaddes ta' Ġesu imxerret għalija fuq is-salib, jiena nħobbok u nadurak. F'dan il-mument niftakru wkoll fil-kmand ta' Ġesu biex niċċelebraw il-misteru imwaqqaf minnu. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Għal-klim tas-saċerdot dan hu l-misteru tal-fidi, il-ġemgħa imħeġġa tipproklama l-fidi tagħha b'waħda minn dawn l-akklamazzjonijiet. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Jew kull darba li nieklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Jew salvana int o Salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna.